mhux ħofra, mhux toqba, mhux pothole. Ian Borg daru mal-ħajt ma jafx kif se jaqbad jispjega b'mod kredibbli lil kull min ra għalfejn tfaċċat ħofra fil-flyover li inawgura biss ftit tal-jimilu. It's not a pothole. Il-Ministru tal-Infrastruttura li taħtu jaqal proġett tal-flyovers tal-Marsa fl-aħħar xhur kien is-suġġett ta' bosta kritika fuq il-medja soċjali l-aktar minħabba traffiku kbir li qed ikun hemm fit-toroq f'kull ħin tal-ġurnata. Iżda fl-aħħar ġimgħa din il-kritika komplet tikber wara li nhar il-ħamis tfaċċat toqba kbira fil-flyover ġdida, toqba li tinfet il-ħxuna kollha ta' triq u li minna tara taħtek. Dakinhar il-Ministru fuq Facebook kien qal li dik it-toqba qiegħda hemm biex minna toħroġ flyover ġdida. Issa qed jgħid li din it-toqba qiegħda hemm apposta għax għad trid issir expansion joint. Jiena għatlek li fil-proċess fejn inti għandek diversi strutturi, inti għandek bil-fors trid tagħmel expansion joints. Mistoqsi allura għalfejn dawn l-expansion joints ma sarux mill-ewwel ġala darba konna nafu li jridu jsiru, il-Ministru Ian Borg għalhekk. Għaliex l-expansion joints fl-istrutturi kollha ser isiru fl-aħħar tal-proġett. Dan ifisser li l-ewwel se jkollna 7 flyovers bit-toqob, imbagħad meta dawn jitlestew jitwaħħlu l-expansion joints. Risposta li tibqa' ma tispjegax għalfejn din l-expansion joint ma tlestiġ qabel it-triq infetħet b'tant pompa lejlet l-indipendenza f'ċerimonja li għaliha il-poplu Malti ħallas 40,000 euro.